Il-Ministru Laburista Silvio Xkembri farfara l-kollox mill-mistoqsija ċara u tonda. Min qed il-verità bejn l-eks ministru Edward Cicluna, illum gvernatur tal-Bank Ċentrali, u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, illi nata l-unur tal-personalità s-sena 2017 fil-kriminalità organizzata u l-korruzzjoni. Tanek kif taħġurament ġurament fix u l orti ċekluna sostna l ftejn bejn il-Gvern Laburista u Vitals Global Healthcare fuq il-beħ tal-isptar sal-luqa, Sptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tawdex ma diskuss fuq livell ta' kabinet. Patanakollu kontra l għal waqt kienet jieċet fil-kawza li fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazjonalista Adrien Delia, Joseph Muscat għal illi il-kabinet illi kien immexxi kien jaff kollox dwar dan il-kontrat tant illi diskutiħ xejnan as minn 12 darba fuq livell ministerjali. Minn għetiet il N-naħseb t-s-saqsililom, jiena f ta' kabinet, bħal ma marbut li ma nistax n-diskuti fuqom. Intant, mistoqsi minn net news dwar jek jaqbilx mal-ftajim li n bej l-amministrazjoni laburista u Vitals, xken bri ujġe pilli bħalissa għaddejn proġeduri fil qorti Fejtlu f-farijiet uħra, ovjament, għetni t f li għam ed kontestatu kol fi proċeduri l-orti u għallur għanko il-proċess għadde jom bat-wed kun kellem fuq il-konklużjoni tiju. Tammin u għed jennota li dan il-kontrat ġie deskrit mill-auditor ġenerali bħala u li kellu jiġi skwalifikat. fil waqt li bosta esperti saħu li u falliment totali kem fuq bazi tanu għastamiri l u kifu kol għal-butta ċittadini maltin u għawċina, għvern laburista għed iħallas eluf ta' euro kull għal-servizzi li bosta u matal-fema li bil-kbira.